Kienu mumenti storiċi, kemm qabel wasal il-Prim Ministru Joseph Muscat, kif ukoll meta wasal il-belt qabel telant il-President biex jagħtih il-ġurament bħala Prim Ministru. U anke wara li nħatar Prim Ministru. Il-folla nġabret sa minn kmieni tnejn filgħodu. Kulħadd isib ruqa minn fejn ikun jista' jassisti għal dan il-mument storiku. Sabu hawnhekk fi Pjazza San Giorgio warajja it-triq prinċipali tal-Belt Valletta, it-triq prinċipali li minna ser ikun qed jgħaddi il-Prim Ministru elett Dr. Joseph Muscat. Hawnhekk il-folla kollha biħġara tistenna il-wasla ta' Joseph Muscat u dawn kienu il-kummenti li kellhom xi jgħidulna waqt li kienu qed jistennew. Ferla ħassajt illum naħseb qatt. Ili jumejn ma norqod ma s-saħatna r-regal li xtaqna. Moment verament sabiħ għalina u għaxdi verament rebħa mill-isbaħ u għanna unur nejdu li ħajkonna Prim Ministru Zajru u ta' disċiplina. Għax konninna nistennew għadi. Joseph Muscat ħajkun mexxej ta' Malta l-koll, tagħna l-koll. Fuq fom kulħadd laqda li rnexxielu jġib Joseph Muscat fost li żar Prim Ministri li qatt kellu pajjiżna, iżda li tela bl-akbar ammont ta' voti li qatt kiseb mexxej politiku. Huwa rebħa u Malta tagħna l-koll. Mill-isbaħ hu ma stax tkun ikbar, rebħa ikbar u nawguraw Joseph Muscat. Xi jfisser għalik żagħżugħa u għandna Prim Ministru wkoll issa żagħżugħ. Fisser ħafna u l-isbaħ ħaġa u. Qed nara kważi ħatibki emozjonata. Xi ftit ilna nistennewha. Anka li huwa żagħżugħ jaħseb l-istess bħalna, jkollu l-istess idejat. Tfisser ħafna għax ovvjament peress li hu żagħżugħ ukoll, Prim Ministru żagħżugħ, jifhimna aktar lil naż-żgħażagħ naħdmu tajjeb flimkien. Kuntenta ħafna u l-ewwel darba li vvotajt u ninsab ferħana ħafna u ġurnata mill-isbaħ hu. Tiftakara di? Lajf siċċajta. Fna konnet nistennewha bħalqa kbira dil-bidla għal ġitta l-poplu Malti u għawċi kollu. Il-foto għalina żgħażagħ li għonna nikbru u sabiħ għax Joseph il-Prim Ministru ġdid issa nistgħu ngħidu qed jagħmel foto għalina żgħażagħ aktar faċli għax Malti jagħtana l-koll. Emozzjoni kbira li dejjem sennejt. Ħassejt li l-vuċi taż-żgħażagħ reġa' nistema' issa fil-5 snin li ġejjin. U qed inħoss issa mill-qudiem qed inħoss li ż-żgħażagħ għandhom importanza kbira fis-saħħa u fl-edukazzjoni. Waqt li l-Prim Ministru kien miexi ma' martu Michel u ma' tfal tiegħu Etwa u Solej, lajta Malta tagħna l-koll. Lajta li toħroġ mill-qalb u li kull meta semaħħa l-Prim Ministru der kommoss u ferħan. Il-Prim Ministru daħal fil-Palas tal-President. Barra, in-nies baqgħu isegwu. Il-bnadar iperpru fl-ajru u x-xita li bdiet nieżla ma qatetx qalb in-nies li komplew isegwu dak kollu li kien għaddej. Imbagħad wasal il-mument mistenni. Fil-Palas tal-President Joseph Muscat inħatar uffiċjalment Prim Ministru mill-President ta' Malta George Abela. Fi Pjazza San Giorgio waqa' is-silenzju. Solennement naħlef li naqdi fedelment u skont il-kuxjenza id-dmirijiet tiegħi bħala Prim Ministru. Dan hu l-mument li ser jibqa' jissemma fl-istorja, dan hu l-mument li ser jiġi mfisser b'ħafna emozzjonijiet, b'ħafna filmati, b'ħafna ritratti u b'ħafna tifsiriet. Imbagħad il-Prim Ministru Joseph Muscat ma' martu Michel u tfal tagħhom ħarġu jsellmu lill-folla preżenti. U l-folla splodiet. Bit-tfal tal-Prim Ministru Etwa u Solej mistaġbin dak kollu li kienet iseħħ qudiemhom. Iżda xorta ixejru lin-nies. Jifmu li dawn in-nies japprezzaw lil missierhom bħala l-Prim Ministru l-ġdid ta' Malta. Min hemm Joseph Muscat telaq lejn Kastilja. Iżda warajh fi Pjazza San Giorgio ħalla firxa ta' emozzjonijiet differenti. U n-nies reġgħu għajtu. Malta tagħna l-koll.